Bil-qampina fidu jġenġel kull mem Santa Klaws mistenni jagħmilha f'Birżebbuġa. Fil-fatt fir-raba' edizzjoni tal-attività il-Milied f'Birżebbuġa mistenni jinkiser rekord ieħor. Dan hekk kif se jkun hemm l-akbar slitta imdawla tas Santa Klaws. L-istruttura mekkanizzata li hija twila kważi 11 metru u għolja 3 metri se tkun l-attrazzjoni ewlenija għal din is-sena li se żżejjen it-tsuntir tal-Knisja ta' Birżebbuġa għal xahar sħiħ. One News marsa l-pjazza ewlenija ta' Birżebbuġa u rabajnejh il-preparamenti li qed isiru biex mat-tokki tad-disa tas-sibt fil-għaxija dawk kollha preżenti jaraw il-karretta mikxufa ta' Santa Klaws tinxtal. Tkellimna ma' Jason Vella, wieħed mill-volontiera tal-grupp tal-armar tal-parroċċa li ħadmu fuq din il-karretta li ħafna jaraw barra tiżżerżaq fuq is-silġ. Din is-sena morna xi ħaġa naqalbot mill-Christmas trees li konna nagħmlu s-soltu għalkemm daħħalna xi ħaġa li relatata ma' tas-soltu, però ħsibna li nagħmlu slitta kbira tal-Milied. Tajjeb ngħid illi din jistgħu anke jitilgħu in-nies fuqha biex dak li jkun forsi jieħu ritratt biex jibqalu rekordju tagħha. Il-preparamenti fuq l-slitta ilhom għaddejjin mill-aħħar ta' Settembru fil-maħżen tal-armar. Vella għalinna li l-ewwel bdew il-kunċett tad-disinn u l-qisien biex tkun proporzjonata għad-daqs tal-pjazza. Tajjeb ngħidu li l-pjazza ta' Birżebbuġa tant hija kbira li tagħmel fiha kollox imbagħad qisu jidher żgħir. Allura ridna nadattaw kollox, ovvjament anke fejn tintrama x'di armajnija ġol maħżen, biċċa hija maħduma xogħol bħala struttura bil-ħadid, ovvjament miksija b'linjam u mbagħad għandha bozzozelli dis imdaħħlin kollha ġol injam waħda u fejn waħda. Dan ir-rekord tal-akbar slitta se jkun inawgurat waqt programm ta' attivitajiet li se jsir fit tmiem din il-ġimgħa li se jkollu l-parteċipazzjoni ta' diversi qagħdiet tal-lokal. Chris Bonnici, volontier ieħor li qed jaħdem ruħu b'ġismu għal din l-attività, qal li fuq it-tsuntir se jkun hemm anke biex tieħu ħsieb żaqek permezz ta' stands tal-ikel tradizzjonali tal-Milied. Apparti minn dawn l-stands u l-villaġġ tal-Milied imbagħad ġewwa l-Knisja ħajkollna wkoll wirja tal-presepju u l-bambini, jkollna Santa Klaws biex jieħdu ritratt miegħu u t-tfal. Bażikament bħal tkun sena sa saret attività annwali l-ewwel weekend ta' Diċembru Birżebbuġa dejjem nippruvaw intellgħu din attività kbira tal-Milied biex naqdu l-familji flimkien. Fuq kollox din hija attività li ħadd m'għandu jitlef biex tassew tidħol fl-ispirtu festiv tal-Milied. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.